Mobile, kanzunetta tal-kantawtriċi Natalie Naudi. Filgħodu biex tqumi għajmek il-mobile fil-kamra tal-banju iddaħħal il-mobile tfittex l-appli minna tixel il-kitla sa ma tinżel it-tara ġissir fil-misħu l-lest waqt li tieħu l-kafe tara l-mobile emails u messaġġi li daħlu mal-lejl twieġeb tirrispondi minn fuq il-mobile għadek id-dar jisew ġatħalt ix-xogħol biex tannaqni ma' dari nħoss il-mobile dejjem viċin sar parti minn idejk jekk qegħdin id-dar int fuq jien isfel tibgħatli messaġġ biex tgħidli li għandek lunch biex tara x'ħelu tixel il-mobile biex tara x'tempu tiċċekkja l-mobile rasek l-isfel lejn il-mobile f'idejk biex tweġibni lanqas biss tolli għajnejk. Waqt li qiegħda x-xogħol tibgħatli fuq il-mobile inħossni qreb tiegħek milli meta ħdejk waqt li qegħdin id-dar il-mobile jibqa' f'nofsna kull darba li jdoq fis-sittara għalfejn fit iżomm il-furketta u fl-oħra l-mobile biex taqra l-gazzetta taqra fuq il-mobile jekk ċempel il-boss trid tirrispondih il-mobile tax-xogħol u ma tistax titfih biex tannaqni ma' dari nħoss il-mobile dejjem viċin sar parti minn idejk jekk qegħdin id-dar int fuq jien isfel tibgħatli messaġġ biex tgħidli li għandek lunch biex tara x'menu tixel il-mobile biex tara x'tempu tiċċekkja l-mobile rasek l-isfel lejn il-mobile f'idejk biex tweġibni lanqas biss tolli għajnejk. Biex tannaqni ma' dari nħoss il-mobile dejjem viċin sar parti minn idejk jekk qegħdin id-dar int fuq jien isfel tibgħatli messaġġ biex tgħidli li għandek lunch biex tara x'ħelu tixel il-mobile biex tara x'tempu tiċċekkja l-mobile rasek l-isfel lejn il-mobile f'idejk biex tweġibni lanqas biss tolli għajnejk. It-tifel ġijan ek waqas qed tinduna il-mobile insejt ħanerġa' ndur lura nagħmel kollox bih anke biex tibda l-kliem ma ħanieqaf hawn għaspiċċa li jiċċar